Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żar il-ħaddiema tal-kumpanija Mdina Glass fiħdan il-villaġġ tal-Artiġjanat f'Taqalim, akkumpanjat mill-membru parlamentari Kristi De Bono u mill-kandidati Amanda Abela, Karl Muscat u Marvin Abela. Adrian Delija seta' jammira d-dedikazzjoni u l-kapaċità tal-impjegati Maltin. Importanti li dan is-settur nagħtuh importanza kbira għax pratikament huwa showcase għal dak li kapaċi joħolqu l-industrija Maltin, investiment lokali ta' familja li ilha għaddejja snin twal issa tinvesti f'dan il-post u milli qed nifhem investiment li ħajkompli għas snin li ġejjin. Adrian Delija faħħar lil Joseph Said u familtu sidien ta' Mdina Glass li llum il-ġurnata jħadmu mal-50 persuna. Iddiskrivihom u x-xogħol tagħhom bħala kontribut importanti għall-identità Maltija. Jiena li nisħaq fuq l-identità Maltija, fuq il-kultura Maltija, fuq dak kollu li jagħmilna Maltin u li kapaċi noffru lid-dinja li mhux jiġu għaw jasbu biss li għandna x-xemx u l-baħar, imma wkoll Maltin kapaċi artisti li joffru u jaħdmu dak kollu li huwa Malti. Il-kumpanija Mdina Glass din is-sena qed tiċċelebra l-50 anniversarju tagħha, kumpanija pjoniera f'dan is-settur li għarfet timxi ma' żminijiet biex tibqa' l-kumpanija ewlenija tat-tip tagħha f'pajjiżna. Fil-fatt Mdina Glass bdiet taħdem fl-1968 biex saret l-ewwel produttur tal-oġġetti magħmula mill-ħġieġ lokalment, kif ukoll l-ewwel entità kummerċjali li bdiet topera mill-post li qabel kien ajruport abbandonat f'Taqalim. Dan il-pass wassal biex eventwalment il-kumpanija wittiet it-triq għal villaġġ tal-Artiġjanat b'Mdina Glass li matul is-snin taħt it-tmexxija tal-familja Said investiet fil-binja biex tiebet ukoll l-esperjenza tal-viżitaturi, il-faċilitajiet biex isir il-prodott fil-ħġieġ kif ukoll ġew introdotti tekniċi ġodda għal pajjiżna. Illum il-ġurnata l-kumpanija saħansitra ħolqot ħanut online biex taqdi l-klijenti madwar id-dinja.